Ħbib tiegħi, kemm il-darba għadna l-kelma għax ħataq biżlita għax il-wires telqu. Kemm il-darba għadnija. Għaliex? Għaliex fil-ħajja ngħaddu minna u il-paċenzja ġieli ma tkunx daqshekk kbira. Però minn fejn tiġi s-sabar? Mill-Ispirtu Santu. Jien ma nistax nieħu sabar xi ħadd li jiena minn rajja nista' nieħu s-sabar, minni nnifsi m'għandix il-qawwa li jkolli dan is-sabar, però hija mmurant l-Ispirtu Santu li huwa l-Ispirtu tas-sabar u ngħidlu, Spirtu Santu tini s-sabar tiegħek. Biex ikolli s-sabar hija mixja, mhijiex ma tiġix millu mal-għada, ġieli jiġu momenti fejn jitlali imma x'nagħmel? Immur inqer ħanirċievi l-maħfra ta' Alla u nkompli miexi u miexja fit-triq tas-sabar. Ħbib tiegħi, meta nieħdu s-sabar b'xulxin nagħmlu ħafna ġid il xulxin. Għaliex bniedem meta jkun jaf li ħadd ieħor qed jieħu paċenzja bih jagħmel kuraġġ. Dan ma jfissirx li persuna tieħu sabar b'xi ħadd u tħallih jagħmel li jrid laqgħa xejn, però jfisser li b'ħafna perseveranza bih l-ewwa u b'sabar tkompli turi l dik il-persuna il-bżonn li tinbidel. Għalhekk mulej għejni ħalli nieħu s-sabar bl-oħrajn, ikolli s-sabar ukoll miegħi nnifsi, speċjalment f'mumenti diffiċli, għax meta jkolli s-sabar mal-oħrajn u miegħi nnifsi, int tkun tista' taħdem fija.